Biex is-settur marittimu jkun b'saħħtu jrid ikun sostenibbli u jħares l-ambjent. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ minn konferenza bl-isem Mediterranean Energy and Shipping Conference, organizzata minn the International Bunker Industry Association, bilan li tippromuovi standards u għarfien ġodda f'dawn industriji. Waqt din il-konferenza ġew diskussi l-aħħar avvenimenti ġeopolitiċi. Fl-aħħar xhur ħolqot tfixkil kbir fis-swieq globali taż-żejt, tad-tbaħħir u tal-bunkering. Il-kelliema tkellmu dwar id-diversi impatti li dawn l-avvenimenti kellhom fuq għad kbir ta' pajjiżi u fuq kif dawn l-avvenimenti ħolqu elementi destabilizzanti għat-Turkija, għall-Baħar l-Iswed u għall-Mediterran. Ġew diskussi wkoll il-ħtieġa li jitnaqsu l-emissjonijiet li jnissu l-arja u li s-settur marittimu jkun sostenibbli u jirrispetta l-ambjent. Il-kelliema faħru l-impenn li għandu pajjiżna f'dan il-qasam bit-teħid ta' diversi azzjonijiet biex jitnaqqas l-impatt negattiv ta' tbaħħir fuq l-ambjent. Dan sar notevolment bl-adozzjoni tal-objettiv tal-Istitut Internazzjonali tal-Liġi Marittima biex l-emissjonijiet tal-gassijiet b'effett ta' serra mill-vapuri jitnaqsu b'50% sas-sena 2050. Għal din il-konferenza attendew fost l-oħrajn il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Miriam Dalli u l-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia. Il-Ministru Dalli qalet li pajjiżna għandu l-viżjoni li fil-waqt li jinvesti fis-sostenibilità iħares lejn impjiegi u setturi importanti oħrajn f'pajjiżna. Semmi diversi proġetti li qed isiru f'Malta biex is-settur marittimu ikunu iktar ekoloġiku u sostenibbli fosthom il-proġett tax-Shore to Ship li se jagħti nifs qawwi lill-akwati tal-port il-kbir. Permezz ta' dan il-proġett it-tniġġis fl-arja li jikkawżaw il-bastimenti sorġuti fil-port il-kbir se jonqos b'90% għax se jkunu jistgħu jitfu l-magni tagħhom. Minħabba li għaddejna mill-pandemija, anke minħabba li għandna gwerra fl-Ukrajina, qegħdin nirrikonoxxu ferm aktar l-importanza li anke s-settur tal-marittimu ikun qed jaħdem b'teknoloġija nadifa u li tara l-stakeholders ewlenin fil-qasam tal-bunkering mod partikolari jiġu flimkien biex jiddiskutu wkoll kif nistgħu nsibu soluzzjonijiet ħalli dan is-settur ikun iktar green, ikun iktar ambjentali, itina kuraġġ għaliex il-viżjoni tagħna u tal-Unjoni Ewropea kollha kemm hija li mmorru għall-ekonomija li ma tniġġis u s-settur marittimu huwa komponent importanti ħafna minn dak. Min-naħa tiegħu il-Ministru Farrugia rrimarka li fi żmien meta d-dinja kollha qed tiffaċċja numru ta' kriżijiet Malta qed tirreġistra tkabbir ekonomiku bla preċedent. Għal l-industrija ta' pajjiżna mhux biss sejrin tajjeb iżda huma wkoll sostenibbli. Trid jgħid li l-prevenzjoni u l-kontroll ta' kwistjonijiet marbutin mas-sigurtà u tniġġis jibqgħu priorità u li trasport Malta li bħalissa qed ittejjeb il-kapaċitajiet ta' rispons għat-tniġġis. Dan l-aħħar ħarġet tender biex ittejjeb is-servizzi ta' traffiku tal-bastimenti. Konferenzi bħal dawn qegħdin nispjegaw x'aħna nagħmlu għaliex m'għandniex nistrieħu fuq is-suċċessi li ksibna fl-aħħar xhur, fl-aħħar snin, imma qegħdin naraw li ntejbu fi żmien li ġej. Għax din hija industrija kompetittiva li nixtiequ naraw il-Malta tkompli dejjem tikber. Wara qegħdin naraw li anki fir-restructuring li qed nagħmlu fil-ristrutturar ta' Transport Malta qegħdin naraw illi nkomplu niffaċilitaw biex Malta verament tkun il-post idonju ta' dawn is-servizzi illi fiż-żona marittima huma importanti ħafna.